nil-għawka ma' teleshopping tal-lum jina edema Arnold ta' Ferdil Furniture u l-lum ħajurina kmamar ta' sodda u fil-fat ħanibdew b'din il-kamra ta' sodda. Din il-kamra ta' sodda li jisima Milano. Għal Milano, zat. Din il-kamra ta' sodda tikkonsisti fi gwalda roba sliding li minn ġewwa din il-gwalda roba fija kxaxen u fija anka trouser rack. U fija ħafna postijiet fejn tista' ddendel anka ħwejjeġ. U fil-fat kif rajna kxaxen u ma wkoll gbar u ma wisaj. Eżatt, anka wieħed minnhom jista' jissakkar. Jista' jissakkar ukoll. Forsi jekk tpoġġi xi affarijiet li ma tilħaq tisibhom, tista' jissakkarhom ġvej. Eżattament, jgħid ideali, ideali. U għandek fejn tpoġġi tliet, għandek fejn tpoġġi għandek ix-kafe fuq ġvera. Alright, issa barra il-gwarderobba nitkellmu naqra fuq is-sodda. Nistgħu nitkellmu fuq din is-sodda wkoll hija king size. Edha storage u koll bil-hydraulic din il-gwalda roba. Li huwa konvenjenti ħafna, meta jkollok l-storage taħt il-kamra taħt is-sodda, ikollok jisek gwarda roba oħra fil-kamra. Eżatt, tiftaħu tagħlaqha xi trid fil-fatt, għandha il-headboard tagħha din is-sodda hija ittapizzata beko pelle ukoll, hija imitation leather ukoll, u għandek żewġ komodini wkoll żewġ tikxaxen fuq kull waħda ukoll. Mbagħad għandek ukoll gradenza. Berba tikxaxen u bil-mera fuqa u koll. U xi tgħid li fuq il-materjal ta' din il-kamra ta' sodda? Għandek materjal huwa laminated tagħha u koll, għandek id-dar tal-gwalda roba huwa b'saħħtu ħafna u koll, mhux dak il-materjal. Di hija waħda mill-iktar affarijiet importanti f'gwalda roba u ma jkunx dak il-materjal qisu kartun. Eżatt, eżatt. Li ħasservik din-kamra ta' sodda, ħasservik. Għal dawn l-affarijiet kollha il-kamra ta' sodda vera għandha prezz. Għidinna x'naħseb it-telespettaturi tad-dar qegħdin jistennew il-prezz. Il-prezz oriġinali ta' il-kamra sodda huwa ta' 2275 euro. Li huwa prezz tajjeb ħafna. Eżatt, il-prezz oriġinali. Però jinnaf li Arnold dejjem ikollu prezz speċjali. Eżatt, eżatt. Għidinna kull prezz speċjali. Din il-kamra ta' sodda ħankunu għadin nbijaw il-prezz speċjali ta' 1820 euro biss. Jiġifieri 1820 euro għall-kamra ta' sodda b'ħames biċċiet. U kompluta. Kompluta bil-lest, kemm ġas, torqot sol-kamra u terfa' ħwejjeġ fija eżatt. Tiġi dejjem in-stock u ġver. Hija dejjem kamra ta' sodda li tkun in-stock ukoll ġifier kemm klijent nistgħu naqduh verament malaj. Barra minn hekk imma il-kamra ta' sodda għandha il-high chest ukoll magħha. Minn ikun irid iżida jista' iżid din il-high chest ukoll. Din jiġifieri il-high chest li ħa naraw li qegħdin naraw mhix inkluża f'dak il-prezz li aħna semmejna. Nagħmlu ħaċara, però għajdina naqra x'għandha speċjali, x'għandi mill-ewwel u ġbitni. Eżatt, din il-high chest għandha fejn tista' terfa' inti aċċessorji, ħafna affarijiet. Eżatt, fil-fatt kif qed naraw bħalissa il-witch jitla u hemmhekk għandek ħafna kompartamenti fejn aħna. X'in jitla tinfetaħ mera, tinfetaħ mera. Għandek il-mera u għandek fejn tpoġġi ħafna affarijiet żgħar li s-soltu f'kexxun jintilfu dawn. Eżatt, u barra minn hekk dik il-high chest. M'għandix prezz għoli u koll, ġifiri minn kun tiżida ma' kamra ta' sodda dik il-high chest imbih bi 270 euro. Jiġifieri jekk iżid bi 70 euro u ġveru għall 1820 jekk iżidhom magħha inti tista' tieħu dik il-gradenza wkoll. Mela, ħanaddu għall-kamra ta' sodda oħra. Mela Arnold, dawk qegħdin fit-tieni kamra ta' sodda li ħanuru lit-telespettaturi tagħna, aħna qegħdin fil-kamra ta' sodda li jisima Capri. Għajdina naqra fuq Capri. Din hija kamra ta' sodda ġdida fix-xogħol tagħna dak kif waslet hawnhekk fil-fatt. Il-kamra ta' sodda tikkonsisti fi gwalda roba b'sitt bibien, għandek sodda fija li hija king size. King size kbira. Eżatt, fija żewġ komodini, għandek il-high chest u gradenza bil-mera fuq wkoll. Għandek sitt biċċiet jiġifieri jew hekk hux vera. Ekku. Gwalda roba mela, gwalda roba qiegħda b'sitt bibien kif qegħdin naraw. Għandek il-handles tal-gwalda roba huma twal. Eħe, fil-fatt differenti minn ta' soltu, x'is-soltu handles ikunu hekk ikun żgħar. Handles kbar twal ukoll. Li huwa parti mid-diżin ta' din il-kamra ta' sodda wkoll. Eżatt. Mbagħad din il-gwalda roba minn ġewwa. Fija kxaxen, fija żewġ tikxaxen, fija trouser rack ukoll u fija naqra x'kaffi mhux ħażin del gwalda roba fejn wieħed jista' jistiva ħafna. In-nies bħalissa it-telespettaturi tad-dar hemm il-kxaxen, għandkom it-trouser rack, għandkom fejn tpoġġu ħafna affarijiet.
Mil-guardarobba, għana jibbu naqra s-sodda, l-sodda hija partikolari wkoll il-headdress tagħha speċjalment ma tantx taraf ħalu. Eżatt, il-headboard hija magħmula wkoll minn imitation leather wkoll u għandha dak it-taċ tal-linja fit-truf tagħha wkoll. Din is-sodda ma però mhijiex qiegħda storage wkoll, ma però wieħed ikun rid iżid l-storage fiha jista' wkoll. Il-prezz li ħanuru ta' din il-kamra tas-sodda miex bis-sodda bl-storage, però jekk iridu jżidu storage, mbagħad iħallsu xi żgħira u jżidu l-storage. Jistgħu wkoll. Mbagħad għandek żewġ komodini, bżewġ tikxaxin fuq kull komodina wkoll, u l-komodini fihom ukoll fil-ġnub tagħhom fuq ġew fihom bħala disin. Isu mera, isu mera. Dik edha fil-komodini, edha fil-gradenza u anki fil-seven day u ġvera. Li vera tati dak il-xeħta, naqra moderna, li hija kamra soda moderna din. Mbagħad għandek ukoll id-dresser ukoll bl-istess disin mal-komodini ukoll u għandek anke il-mera tagħha li fiha disin. Partikolari. Mhux is-soltu naraw bħala mera qisha miksura bid-disin li fiha sabiħa. Qed ifhem imma mera vera sabiħa wkoll. U magħha hemm ukoll il-high chest seven days ukoll. Il-prezz oriġinali ta' il-kamra ta' sodda huwa ta' 4,100 euro. Imma aħna ħanoħorġu. Naf li għandek prezz speċjali għax inti l-fair deal kollox hawn prezz speċjali fuq kollox. Ħanħorġu vera prezz speċjali fuq din il-kamra ta' sodda. Prezz speċjali ta' il-kamra ta' sodda huwa ta' 3,265 euro. Jiġifieri 3,265 euro u għandek kamra ta' sodda b'sitt biċċiet mhux vera. B'sitt biċċiet fejn tikkonsisti fi gwardroba b'sitt bibien, żewġ komodini, sodda king size, gradenza bil-mera u għandek il-high chest ukoll. Edha n-stok din il-kamra ta' sodda? Il-kamra ta' sodda edha n-stok ukoll. Bħal dejjem għand il-ferdi l-furniture kollox ikun in-stock. U tagħmilhom free delivery u free installation ukoll? Dejjem sa ground floor, ukoll. Mela ejjew u saqsu għal Capri jekk ġbitkom din il-kamra tas-sodda. Mela qegħdin ġo kamra tas-sodda oħra u din il-kamra tas-sodda jisimha Bella. U veru bella, għax vera sabiħa il-kamra tas-sodda bħal mamar tas-sodda kollha. Pero ħan itkellmu fuq din il-kamra ta' sodda partikolari. Għajdin għana għara fuq Arnold. Din il-kamra ta' sodda għanda materjal tagħha huwa venir. Mhuwiex in-laminated, huwa injam, ġifieri għandek oċra tal-injam fuq soda. Waqtat. U fil-fatt l-injam tagħha huwa American Walnut. Huwa l-ussus fl-istess ħin bħala materjal. Eħe, fil-fakkom ħana jgħidlek din il-kamra ta' sodda għandha dik id-dera rich check. Eżatt, tidħol ħafna mod modern ukoll għax hija kamra ta' sodda. U anke mal-antik ukoll, eh? Kamra ta' sodda plejn hija aktar kontemporanja bħala kamra ta' sodda. Din il-kamra ta' sodda tikkonsisti fi gwardaroba b'sitt bibien ukoll u ġewwa din fiha ħafna xkaffar. U anka hangers fejn qed jista' jdendel. Fil-fatt kif qed jaraw telespettaturi għandhom fejn jdendlu, għandhom l-iskafef, għandhom fejn ipoġġu kollox, jiġifieri u għand spazzjuż immens ukoll. Vera. Mbagħad insibu s-sodda, l-sodda hija king size ukoll, din sodda tiġi bl-islett magħha wkoll. Iva. Għandek is-slett magħha wkoll, di sodda mhijiex storiċi, ma però min ikun irid jagħmilha storiċ nistgħu nagħmlu ilu. Però fil-prezz li aħna nagħtu lit-telespettaturi ħatkun il-prezz tas-sodda mingħajr l-storiċ. Mingħajr l-storiċ. Mbagħad għandek żewġ komodini wkoll b'żewġ tikxaxen fuq kull waħda li għandhom ikxaxen tagħhom bis-soft closing ukoll. Iva, is-soft closing kif qed jaraw telespettaturi mhux qegħdin biss hemmhekk imma qegħdin ukoll fil-gradenza u x'vera. Fil-gradenza wkoll, eżatt, il-gradenza tagħha lill-bedroom qiegħda b'sitt tikxaxen, għandha xaxen tagħhom ma' bis-soft closing ukoll, u mbagħad għandha l-mera fuqha li għandha l-mera tagħha immulata. Jiġifieri meta tala' il-kexxul ma jinstabaċċ u x'vera. Jinstabaċċ ħafna bil-mod fil-fatt. Iva. Mela, tajdinna naqra il-prezz, ma ninsewx ukoll li għandek mera kbira ħafna ukoll, ma' dil-kamra tas-sodda. Għandu għandha l-mera tagħha hija immulata wkoll. Mela ħan niġu għall-prezz tagħha din il-kamra tas-sodda. Il-prezz oriġinali tagħha din il-kamra tas-sodda huwa ta' 2,865 euro biss. Imma aħna ħan nagħtu prezz speċjali għand il-kamra tas-sodda wkoll. Fejn ħan offru prezz ta' 2,290 euro. Jiġifieri għal 2,290 euro ħajkolkom lill-Bella, mhux vera. Bella li hija kamra ta' sodda lussuża, mhux vera. U
ta' tiddera li vera hija soda, kamra ta' soda soda li ħasservi. Eżatt. Jekk tiġi fix-showroom? Na, di kamra ta' soda edha stock. Edha stock ukoll, jiġifieri jekk hemm klijent maġġel, aħna nistgħu naqduh malajr malajr ukoll. U anke tagħmlu d-delivery u l-installation b'xejn dejjem jekk ikunu flowers fil-ħarġ vera. Eżattament. Mela, aħna minn Bella ħanaddu għall-kamra ta' soda li jmiss. Mela Arnold, edin f'kamra ta' sodda oħra li jisima Snowy. U ovvjament bir-raġun għax. Bajda, bajda. Bajda, bajda, tleqajn vera toġobni kamra ta' sodda bajda, ġifieri. Mela, għajdina naqra fuq Snowy. Ġobni jisima jien. Mela. Għan di kamra ta' sodda ma tikkonsisti fi gwarderobba f'sitt bibien. Iva, gwarderobbi tiegħek kollha kbar li hawn hawnhekk. Importanti, importanti. Mela, imma hemm ħafna mis-settijiet ta' sodda fejn nistgħu nirranġaw bħala isin bħala isin ukoll. Ma dejjem li qed nuru hawnhekk tinbih kif inhi hawnhekk. Mela, għandna gwarderobba b'sitt bibien mela u gwarderobba anke minn ġewwa kif inhi fiha żewġ tikxaxen u fija ħafna xkaffar u fejn wieħed jista' jdendel. Eżatt, jiġifieri kif qed naraw bħalissa għandha l-ixkaffi, għandek fejn id-dendel, għandek il-kxaxen, jiġifieri il-gwardaroba kompluta u kbira wkoll. Mela, is-sodda. Ja, is-sodda mela hija king size ukoll, din is-sodda tiġi bl-isled kompluta magħha wkoll, is-sled jiġifieri fejn jitpoġġa s-saqqu wkoll. U mbagħad għandek żewġ komodini u koll bżux tikxaxen fuq kull waħda u koll. U qed nara l-gradenza u koll għandha sitt tikxaxen u ġvera. Gradenza għandha sitt tikxaxen u kif qed tara anke d-disin tal-wiċċ għandek il-wiċċ huwa oħxon, oħxon tagħha biex joħroġ anke bħala d-disin fl-istess ħin magħha wkoll. Mbagħad għandek il-mera magħha wkoll li qiegħda bil-mera mulata, bil-mera mulata wkoll. U mbagħad għal min irid forsi jista' iżid magħha li kam ta' sodda hemm il-high chest ukoll is-seven days. Imma però il-prezz li ħa nagħtu ta' din il-kamra ta' sodda huwa mingħajr is-seven days. Mela jdinna naqra fuq il-prezz. Ma il-prezz oriġinali ta' din il-kamra ta' sodda huwa ta' 2,990 euro. Imma però aħna ħankun qegħdin nbiegħu bil-prezz speċjali ta' 2,390 euro. Jiġifieri b'2,390 euro għandhom lil-Snowy. U koll, bħames biċċiet għandek il-gwarda robba b'sitt bibien u ġvera, għandek iż-żewġ komodini, għandek king-sized bed u għandek il-gradenza. Il-gradenza. U minn ikun irid iżid il-high chest u koll. Iva. Il-prezz ta' dik il-high chest huwa ta' 350 euro. Jiġifieri jridu jżidu 350 euro fuq dak il-prezz li qegħdin jaraw. Għalkemm is-sodda m'għadniex li qiegħda storage, imma però minn irid iżid l-storage aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-storage fiha wkoll u jżid il-prezz. Għall-storage u koll. Jiġifieri jiena fhimtek sew però li jekk jiġi bniedem u jgħidlek il-gwardaroba wisq kbira nixtieqha iżgħar inti tkun tista' tikkomoda. Dan is-sew partikolari le, ma fuq settijiet ta' sodda oħra. Ok. U Snowy qiegħda in stock? Snowy qiegħda in stock ukoll jekk hemm xi ħadd li vera jrid il-kamra ta' sodda malajr id-dar tiegħu aħna nistgħu naqduh malajr sar żmien possibbli. U għandek free delivery u x'vera? Għandek free delivery dejjem sa ground floor u installation ukoll. Mela aħna ħanaddu għall-kamra ta' sodda oħra u x'vera li hija l-aħħar waħda f'dan it-teleshopping. Mela Arnold, qegħdin fl-aħħar kamra ta' sodda ta' teleshopping u x'vera il-Choco Walnut. Choco Walnut għandha materjal venir li huwa American Walnut. Din il-kamra ta' sodda tikkonsisti fi gwardaroba sliding ukoll. Għandha gwardaroba sliding, minn ġewwa fiha ħafna xkaffi li huma adjustable ukoll u fiha ħafna postijiet fejn tista' ddendel ħwejjeġ. Fil-fatt hija usa u ġvera u għandek verament fejn tpoġġi ħafna affarijiet, ħafna ħwejjeġ, inkolkom ħafna ħwejjeġ bħali u naħseb il-maġġoranza tan-nisa u ġvera għandhom ħafna post fejn tpoġġu l-ħwejjeġ. Is-sodda. Għandna sodda li hija king size ukoll, għandek is-sodda il-headboard qiegħda daqsxejn żgħira fit-tont tagħha. Fil-fatt iċ-Choco Walnut kollha hux vera qiegħda fit-tont, għandha d-disin tagħha. Eżattament, għandha wkoll il-headboard għandha dik innaqra żgħira d-disin. Il-bordura hux vera. Fil-headboard ukoll u għandek il-komodini ukoll fil-ġnub tagħha. Din id-darba l-komodini ta' Choco Walnut qiegħda bit-tlieta fuq kull waħda. Alright, soltu jiġu bit-tnejn. U di tiġi bit-tnejn. Issa, qed naraw wkoll għandna l-gradenza x'vera.
għandek il-gradenza b'sitti xaxen u kol, u kifet il-nota xaxen taħħa u ma naqra iktar fondi mis-soltu. Mis-soltu. U tundjati u għandhom. Għandek il-faċċa ta' tal-kaxxuni hija tonda wkoll. U tiġi b'mera magħha wkoll mera li għandha mera immulata, immulata wkoll. U mbagħad għandek il-high chest li hija li tiġi magħha wkoll kompluta bħala set ta' sodda li għandek ħames tik xaxen fiha wkoll. Jiġifieri il-prezz li ħanatu fuq ċoko Walnut. U għab kollox li għadna kif tkellimna fuq, ux vera. Il-prezz ta' din il-kamra ta' sodda? Ma, il-prezz oriġinali ta' il-kamra ta' sodda għu ta' 4,190 euro. Il-prezz kompluta kif tkellimna fuq il-kamra ta' sodda. U għahna ħambijaw il-prezz speċjali ta' 3,350 euro di kamra ta' sodda. Iġifiri, għant il-ferri il-ferniċe, dejjem ħassib dak il-prezz speċjali ta' Arnold. Barra il-prezz speċjali, jekk inti vera maġġar kamra ta' sodda, mandek xalfejt għot t-istenna t-leċuru minna unnek, jow iktar minna unnek, naqdu vera fi zmin għasil. Għax għandek kollox in stock, uġbara. Għan kollox in stock, iva. Mela, għal-prezz ta' 3,350, inti kollok id-dar, gwalda robba sliding, sodda biss li għat kompluta maħħa, zoċ komodini għandek gradenza bil-mera u għandek il-high chest u kol. Ġifiri da kollu għal 3,350 euro. Eżattament, u narmawilek id-dar u kol u għaslawilek id-dar bxej dejjem sagrawflu. Issa dak il-klienti kolla li forsi għandhom xi sular tarax jew iktar, aħna nistgħu ntellgħu lilhom permess tal-ifter li jkun hemm ċar żgħira ta' 35 euro biss. Mela Arno, daħna wasanna fit-tmim ta' dan it-teleshopping, minna u aħna najdulom li t-telespettatur tad-dar ejjew u għaraw għaxaw ħafna kmamar ta' sodda minn fej tażlu bil-prezz speċjali ta' Arnold, uġvera. Mela, kemm il-opening hours ta'kom tal-showroom? Aħna nkunu hawnhekk kuljum it-tnejn sal-ġimgħa mill-10 ta' filgħodu sas-seba' ta' flaxija. Ma nalqu xejn waqf sinar nibqgħu miftuħin u s-sibt inkunu hawnhekk mid-disa' sas-sija ta' waqf sinar. Issa għal dawk il-telespettaturi kollha li jarawna jridu forsi iktar informazzjoni fuq il-kumpanija tagħna, jistgħu jiħtlu fuq il-website ferdilfurniture.com.nt u minn hemmhekk jistgħu jiġbru ħafna iktar informazzjoni. U Ferdi l-furniture huma faċli ħafna li ssibuhom. Qegħdin fil-main road ta' Żebbuġ, jiġifieri ma tistgħux ma tarawhom. Anke forsi tridu tistaqsuna xi ħaġa tistgħu iċċemplulna fuq 27282. Mela aħna minn hawn nsellmulkom u ngħidulkom ejja għandil Ferdi l-furniture. Thank you.